Bħal kull sena għamilet fil-pjazza tiftaħ l-istaġun festiv f'Birzebbuġa b'attività mfittxija ferm li taqqat il-lokal u lil dawk kollha li jżuru dan ir-raħal f'dawn il-ġranet. Kull ewwel tmiem il-ġimgħa ta' Diċembru volontieri mill-parroċċa ta' Birzebbuġa jorganizzaw din l-attività fuq it-Suntier u l-Pjazza tal-Knisja u l-madwar. Il-pjazza se tkun armata b'bankarelli brigali, b'xogħol artiġjanali, pjanti, ikel, xorb tradizzjonali tal-miliet u ħafna affarijiet oħrajn. Se jkun hemm ukoll photo booth mal-Father Christmas u żona apposta tfal fosthom workshops ta' kif jinħadmu il-pasturi. Ma jonqos il-presepju ħaj li se jkun qiegħed janima l-ġrajja tal-miliet. Is-serati se jkunu mżewqa b'diversi talenti fosthom permezz tal-kantanti lokali. Il-ħadd filgħodu se ssir il-funrun għal kulħadd u għall-ewwel darba għat-tfal se jittella l-afternoon tea with Santa. Sa mill-2016 ta' kull sena f'miliet fil-pjazza jintlaħaq rekord nazzjonali u din is-sena mhux binqas. Christine Francalanza li hija waħda mill-voluntiera ħabrieka mill-parroċċja ta' Birzebbuġa tkellmet ma' One News dwar il-ħsieb wara r-rekord nazzjonali għal din is-sena. Din is-sena ddeċidejna nagħmlu proġett komunitarju, jiġifieri minflok żejjen il-pjazza tal-armar biss, żejjenna kollha kemm aħna. Għamilna sejħa l-volontiera, kellna konkurrenza tajba, u ħdimna dawn iż-żugragi tar-riħlet tara warajja bil-ganġ. Dawn huma kollha maħdumin bil-ganġ, kollha blidejn. Minnhom ridna nagħmlu 1000, għamilna 2200 u fuqhom u ipparteċipaw 115-il persuna mill-lokal u anke xi ħbieb tagħhom biex saru dawn iż-żugragi tar-riħ. F'kelmtejn magħna l-kappellan Dun Ruben Mikallef qal li f'din l-attività jispikkaw tant il-volontarjat u l-għaqda fost oħrajn. Is-sens huwa li l-għaqda fil-komunità nies minn diversi strati tas-soċjetà ġew jagħtu sem tagħhom minn anzjani sa tfal u dan ħoloq dan is-sens sabiħ għall ewwel ħadd tal-avvent li proprju ħanibdew dan il-weekend.